Studenti barranin li qed jgħixu Malta se jsirilhom obbligatorju li jitalmu l-lingwa Maltija. Dan se jsir billi jitfassal kurrikulum tal-Malti bħala lingwa barranija. Ħabbar dan il-Ministru tal-Edukazzjoni Evarist Bartolo li xejjen l-allegazzjonijiet li l-Malti se jitneħħa mill-kurrikulum tal-iskejjel jew mill-eżamijiet tal-Metzek. Li jrid ikun programm tal-Malti infassal għal nerġa' ngħid għal barranin bħala l-sim barrani. U allura din li qed tingħad li l-Maltin kollha se jagħmlu il-programm tal-Malti bħala l-sim barrani, mhu veru xejn. Lan ta' dan il-kors huwa li jżid fis-sostenibilità tal-Malti, hekk kif il-Ministru spjega li l-lingwa Maltija hija fost 4 lingwi oħra Ewropej li jinsabu f'periklu li jintilfu. Il-Ministru Bartolo qal li dan il-kors se jiġi mgħallem bl-istess mod bħalma qed nagħmlu l-Ingliż bħala lingwa barranija lil eluf ta' studenti barranin li ta' kull sena jiġu f'pajjiżna biex jitalmu l-Ingliż. U kompla jispjega kif dan il-gvern irid li l-Malti jibqa' rilevanti fid-dinja moderna, speċjalment f'era diġitali fejn l-istudenti qed ikollhom aċċess għal ħafna riżorsi bl-Ingliż iżda sfortunatament mhux l-istess jista' jingħad għal Malti. Kien hawn li l-Ministru ringrazzja lill-imħuh wara l-karattru ta' Fonsul Fenek, hekk kif it-tfal Maltin qed ikunu esposti aktar għal-lingwa Maltija.